Lin-nies irridu nurhom id-differenza x'hemm tajjeb u x'hemm ħażin. Hekk qalilna Mark, żagħżugħ li qasam magħna l-esperjenza tiegħu mad-droga. Kollox beda meta ta' 14-il sena beda jesperimenta. Badna mmorru xi naqra party u hekk u daqqa tibla xi pirmla, ecstasy u jew mbagħad xi naqra coke fil-weekend hekk. U għamilt ġifieri 5 snin hekk, 5 snin. Ġifieri mpep il-blokka, xi naqra coke u forsi xi ecstasy. Hemm iktar coke, iktar coke. Tenna li l-kokaina taħkmek u fil-fatt kellu xi ftit problema ta' dipendenza. Però qatt ma ħass il-bżonn li jmur programm ta' kontra l-vizzju ta' droga. Qalilna li wara 5 snin sejjerek beda jagħmel użu minn ħaxixa ta' kwalità tajba. Staqar magħna li għamlitlu differenza kbira. Bdejt jisni naqqas, bla marrit, vjeru ftit mill-coke, bdejt naqqas mill-coke ħafna, anka mix-xorb ġifieri l-istil ta' ħajja nbidilli. Dan waslu biex qata' drogi, ix-xorb u s-sigaretti. Tad-dar raw bidla pożittiva f'binhom. Imma jiex ħirratni ommi, pereżempju, missieri, qed nibqa' d-dar. Iktar qed nidħak għax-xogħol iktar immur għall-qalbi, jekk si overtime nagħmelha. Bdejt jisni rabbi daqqa, fix-xogħol bqajt nikber dejjem xogħol aħjar f'5 snin biddit 3 xogħlijiet wieħed aħjar minn ieħor m'għandix ingerger xejn illum il-ġurnata, u nħossni tajjeb ħafna nħossni. Mark staqar magħna li hawn ħafna tipi ta' ħaxixa jiġru fl-idejn, fosthom ħafna ta' kwalità ħażina ferm li tiġbed ħafna lejhom għax il-prezz tagħha ikun iktar baxx. Imma hi ħażina tant li tagħmillek il-ħsara. Saħansitra jaf b'min spiċċa għand psikjatra. Is-sintetik hija xi ħaġa oħra, is-sintetik tkun sprejjata blessed tagħmillek ħsara esaġerata mill-ewwel ġifieri joint li tpejja, għax huma kollha joints jgħidulhom imma irridu nibdew nippruvaw niddiskrinċu bej waħda u oħra u naraw nagħmluhom id-differenza għandi xu xaw tajjeb u xaw ħażin. Żied jgħid li lilu tgħinu fi ħsibijietu u jaffronta l-problemi tiegħu b'mod aħjar. Skontu il-marijuana ma tħallix effetti drastiċi bħal drogi oħra jew saħansitra x-xorb u lanqas effetti bħal hangovers. Mistoqsi x'parir jagħti lil żgħażagħ li qed jaħsbu li jesperjenzaw mad-droga iwissi biex ma jmissu ma' xejn. U laqqas inti ħpar li jieħu l-ħaxixa ġifieri biex id-diskors ikun sewwa l-voli li nimpejjibha. Għax dik tiġi bżonna waħdek speċi, hawn min m'għandux bżonna. Allura jekk ta' 18-il sena da jmur għand it-tabbib u jgħidlu isma' għandi tinħossni dwejja. Jgħidlu naqgħod għall-permli. Għalfej għandna nibdew minnhom dawn l-affarijiet. Dwar il-legalizzazzjoni jgħid li l-prezzijiet isiru iktar raġunevoli, l-awtoritajiet ikollhom kontroll u l-kwalità tal-prodott tkun tajba. L-importanti li mbaqx jidħol din ħaxixa ta' imbarazz biex dak li jkun jekk ġieħ f'moħħu li għandu bżonn juża, jew ġieħ f'moħħu li jkun naqra pjaċir. Bħalma jiġi f'moħħ xi ħadd li jmur jieħu pjaċir bidrink. Għall-inqas da sab oġġett tajjeb. Appella biex id-diskussjoni tkompli u iktar nies taraf kemm il-marijuana tista' ġġib benefiċċji biex nies bħalu li fiha sabu triq ta' ħajja aħjar ma jibqgħux jgħixu fil-biża' tal-prosekuzzjoni mill-liġi.